Sa minn età żgħira, Justin Bonnici kien iħobb jesperimenta bit-tpinġija, iżda fl-aħħar 5 snin beda jaħdem fuq il-ħajt u jispeċjalizza bħala artist ta' triq biex xogħlijiet ewlenin tiegħu jinsabu fil-fgura. L-aħħar xogħol tiegħu huwa proprju pittura kbira fuq il-ħajt li tindirizza t-tema tal-ibbuljar fuq it-tfal. Biswit il-pittura ħdejn l-iskola primarja tal-Fgura, Justin li għandu 26 sena għalilna li kultant stampa tesprimi dak li mhux kapaċi jintqal bil-fomm. Kultant in-nies ma tantx jisimgħu bil-kliem. Kulħadd jaf jaqra u jikteb u jikkummenta ma ħadd ma jagħmel azzjoni. Allura għadi xi ħaġa li ħadd tkun ħin kollu fl-għajnej u kull darba iridu jarawha jew ma jridux. U sibt il-post ovvjament adattat fejn l-iskola, ġifieri ħajgħaddu l-ġenituri u t-tfal spiss minn qudiemha. Il-pittura turi tifel fis-solitudni, bl-unika ħlejqa li lest joffri l-appoġġ ikun kelb. Soċjajthom flimkien għax huma tnejn għadhom żgħar u tipo l-umani mhux qed jagħtu każ mhix għaddej it-tifel. Normalment l-umani jgħidu miskin jew hija ħasra u hekk huma ħaqqux hekk imma xejn mhux xejn. Allura l-annimal il-kelb narah qisu jibqa' sakemm jara x'għandek. Justin sostna wkoll il-kliem miktub fuq il-pittura huwa messaġġ dirett lejn dawk it-tfal li sfortunatament qegħdin isofru minn xi tip ta' bullying. Rid nixbet lajn ta' tfal dit-darba. Allura fuqhom ktibt il-kliem biex meta jħarsu lejhom huma jaqrawha. Għamilt għażjat faċli direttajn, kieku jien ma ktibt xejn hemm ħafna aktar x'tfisser imma rid nuri għal xi għamilta. Fi kliem Justin, il-messaġġ li jixtieq jgħaddi qiegħed ukoll fil-kuluri użati fit-tpinġija hekk kif dawn ma ntażlux bla doġġ. Inspirat ħafna min-natura, nħobb dejjem nipprova nuża l-earth colors għax narhom jirrelaxjaw li ħafna għajnejja, ma tantx jinfu l-bright colors. U apparti minn hekk, peress li naqani jeqes min-natura l-post, provajt inżomm daqsxejn il-kuluri bbażati fuq hekk. Il-kulur ieħor l-abjad u hekk jgħid biex iżjed jaqla l-karattri l barra biex jiena ma nitlifhomx. It-tpinġija hija wkoll tifkira lejn daw kollha li xi darba jew oħra sfaw vittmi ta' dan it-tip ta' abbuż. Skont Justin dan huwa frott li l-bniedem qed jinsa dak li huwa essenzjali għalih. Sirt nara li l-ġenituri jew ngħidu l-umani iktar moħħhom fil-materjal u iktar qegħdin jitfu fil-ġemp il-ħajja ta' ħaddieħor u l-aqwa li nidru rajt u ħafna poter fliego u hekk u qegħdin ninsu l-ħaffet importanti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.